Bernard Grech reġa' nqabad ma jafx il-proposti tiegħu stess. Din id-darba ma kienx jaf iwieġeb dwar il-proposta li skontu ser tiffinanzja il-proposti kollha tiegħu tal-programm elettorali. Meta staqsejnieh dwar il-weda tiegħu li jinvesti biljun euro għal ħolqien ta' 10 setturi suppost ġodda, huwa ma kienx jaf id-dettalji. Għallilna nserħu rasna li ser jiffinanzja mingħajr ma qalilna kif. Meta varajt il-proposta ta' setturi li skont intet li huma ġodda, qed li nofs il-biljun se jkun self. Issa fil-manifestem li 70% se jkun self. Taf tajt li n-negozji kemm se jkun is-self u kemm se jkun notja u xiġri minn dawk kollha li diġà jaħdmu f'dan il-qasam jibbenefikaw. Nirringrazzjak ħafna Colin, neħu pjaċir issaqsini fuq id-domanda ġew evidenti li hija domanda li hija b'saħħitha, ċoe hija miżura b'saħħitha u pjan b'saħħtu. Evidenti li tant interessak li inti ġenwinament interessat kif se niffinanzjawha, però seraħ rasek se niffinanzjawha, seraħ rasek se wettquha. Wara li f'diskors fi Żurrieq huwa qal lin-nies joqogħdu fuq kelmtu li ser iwettaqhom, staqsejnieh jekk in-nies hux se jingħataw id-dettalji u l-costings ta' kif ser iwettaq il-wedit tiegħu. Minflok reġa' dar jitkellem fuq il-passat. Il-biraħ qed nies iserħu rashom, imma jridu joqogħdu fuq il-kelma tiegħek biss. Miżur kif għamilna fil-passat, meta konna fil-gvern, aħna x'għamilna mill-gvern, ħanfakkarkom ftit. Fi stqarrija l-Partit Laburista nnota kif Bernard Grech wiegħed biljun euro f'setturi suppost ġodda li ma huma ġodda xejn. Il-Partit Laburista kompla jgħid kif l-għada il-biljun sar nofs biljun self u nofs biljun notja biex imbagħad fil-manifest din saret 70% self. Mistoqsi llum ma kienx jaf jgħid jekk hux 50 jew 70% self u ma kienx jaf iwieġeb. Il-Partit Laburista nnota li wara l-irtirat il-kelliem għall-ekonomija Kristi De Bono, Bernard Grech jista' jkun baqa' ma jafx jispjega x'irid jagħmel għax ma fadullux kelliema iktar għall-ekonomija. Il-Partit Laburista żied jgħid li aħseb wara kemm Bernard Grech jista' jmexxi l-ekonomija. Lil Bernard Grech ma tistax tafdah bl-ekonomija, temmet tgħid l-istqarrija. Intant fl-istess konferenza tal-aħbarijiet, Bernard Grech spiċċa konferma wkoll li diġà għandu f'moħħu kif ser jagħmel il-qlieħ minn fuq proposta tiegħu stess. Wara li wieħed li ser jagħti 10,000 euro lil kull min ineħħi l-karozza tiegħu u ma jużax karozza għal 5 snin, Bernard Grech kien mistoqsi u x'ser igawdi minnha hu stess. Hawnhekk wieġeb li l-karozza li għandu tiswa iżjed minn 10,000 euro u għalhekk ma jkunx jaqbillu. Imma ħassibha li jġib karozza li tiswa inqas biex meta jgawdi mill-miżura jagħmel il-qlieħ. Will you make use of the 10,000 euro scheme and give up your car and go car free? Thank you. Thank you very much. Well, my car right now is a bit more expensive than that. Maybe I can do it later. Nuża karozza għadu biex is-sens komun mbagħad jirbaħu. Karozza li tiswina qas minn 10,000 nċedi lilha u allura nieħu kieku lotja jiena wkoll għaliex le.